Jekk mhux se tintrefa responsabilità politika se jibqa' kollox kif inhu. Hekk saħa x-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja waqt programm fuq TVM fejn flimkien mal-Ministru Silvio Xkembri ġiet diskussa l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' John Paul Sofija. Bid-deputat tal-Partit Nazzjonalista jispjega kif fil-passat Ministri tal-Labor refaw responsabilità għal affarijiet inqas gravi minn dawn. Palma kienu ir-riżenji ta' Godfrey Farrugia, Manuel Mallija u anka Angelo Farrugia. Jekk mhux bis-serjetà f'dal pajjiż ħadd tidħol il-kultura bis-serjetà ma mhux bil-paroli, mhux bil-slogans, mhux bil-buzzwords li jħobb jiddiletta bihom dan il-gvern tar-responsabbiltà politika li iva fejn ikun hemm bżonn tintrefa' responsabbiltà politika ħajbqa' kollox kif inhu. Nerġa' ngħid u nerġa' nisħaq. Mela Ministru ir-riżenja fuq tinda. Kenna qtil innoċenti ta' dan iż-żagħżugħ u qisu xejn mhu xejn. Żagħżugħ jitlef ħajtu. Dan rapport ta' kważi 500 paġna jgħid mhux kien hemm xi nuqqasijiet ta' kif qed jipprova jgħid il-gvern jew kien hemm xi żbalji ħoxnin u f'ċerta affarijiet ma kien hemm xejn sew min nies li appuntaw huma u ħadd ma jindenja jerfa' responsabbiltà politika. Apparti minn hekk il-Ministru stess qar illi kien hemm rakkomandazzjonijiet li wħud minnhom kienu ilhom jafuhom għax kienu jissemmew qabel. Situazzjoni qiegħda li ovvjament issa l-inkjesta pubblika saret u ħarġu rakkomandazzjonijiet u naħseb ħarġu rakkomandazzjonijiet uħud minnhom naħseb li nafuhom għaliex kienu semmew ħafna qabel ukoll. Rakkomandazzjonijiet li kieku ġew implementati qabel setgħu ġew evitati ħafna traċedji.